Wara li l-ġimgħa filgħaxija tħabbret il-mewt tal-eks Ministru Lino Spiteri, kienu bosta dawk li esprimew soba għat-telfa tiegħu. Min mill-lenti soċjali, dik letterarja u ma tonqosx il-perspettiva politika. Fost dawk li ħadmu mill-qrib ta' Spiteri tul il-karriera politika tiegħu kien hemm Joe Micallef Staffraġġ li deskrivih bħala bniedem ta' intelligenza kbira u politiku ta' prinċipju. Lino huwa bniedem illi iva u le. Jiġifieri kien politiku minn dawk illi miegħu kont tkun taf fejn int. Micallef Staffraġġ fakkar ukoll l-esperjenza li huwa u Spiteri għaddew minnha flimkien minħabba twemmin politiku tagħhom. Ma Lino għandu ħaġa personali u komuni ħafna. Jiena u Joe Rizzo li kien kaxxir tal-partit iżżewġna fis-sagristija f'ismi l-interdett, però għandi s-sodisfazzjon ngħid li t-tliet żwiġijiet tas-sagristija, it-tlieta baqgħu sodi. Bl-istess ton ta' apprezzament tkellem il-President Emeritu George Abela li deskriva lil Spiteri bħala ħuħ il-kbir. Abela spjega kif minkejja l-kritika analitika li kien jagħmel, Spiteri dejjem wera sens ta' lealtà lejn il-progress tal-Partit Laburista. Kellu sens kbir ta' lealtà, dejjem ġibqet u ħa il-pożizzjoni li kellu jieħu u b'da sens ta' lealtà mbagħad kien anki internament fil-partit kien joħroġ b'idejat innovattivi biex inħarsu u niftħu għal-futur. Persuna oħra li ħadem u kien qrib ħafna ta' Lino Spiteri kien id-deputat Prim Ministru Louis Grech. Dan tal-aħħar fisser kif Spiteri kien bniedem sinċir, onest u pożittiv. Bniedem li għalkemm kellu ħafna ostakli fil-ħajja kien jaf kif jirkibhom kif ikun pożittiv. Bniedem ukoll li kien jaf iħobb profondament il-familja tiegħu. Bniedem li kien jgħin ħafna u ftit nies kemm jafu kemm bniedem li jgħin lil diversi tant nies fil-diversi setturi tal-intaqa' magħhom. Lino kien bniedem li ma kienx biss segwaċi tal-istorja. Bniedem kien bniedem li jifforma l-istorja. Intant fi stqarrija il-Gvern qal li pajjiżna tilef personaġġ importanti fil-qasam politiku, soċjali u letterarju. L-istqarrija tenniet li Spiteri se jibqa' mfakkar għall-impenn u d-dedikazzjoni tiegħu tul karriera politika twila li matula ħadem bla distinzjoni partiġjana lejn min kien jagħti s-servizz.